Wara li kien f'Bethlehem aktar kmieni din il-ġimgħa wara nofsinhar Joseph Muscat ħalla Malta għal Dubai. Sorsi li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw li Muscat fil-fatt intlema fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bi skorta ta' madwar 8 persuni bejn nies ta' sigurtà u staff tal-ajruport. Net News jista' jikkonferma li Muscat jinsab fi triqtu lejn Dubai u nies li kellmuna qalu li flimkien ma' Muscat der ukoll martu u żewġ uliedhom. Dubai kienet fiċ-ċentru tal-investigazzjonijiet li kienet għamlet Daphne Caruana Galizia brabta ma' 17 Black u kontijiet bankarji marbuta ma' Jorgen Fenech li jinsab akkużat b'kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista. F'dawn l-aħħar sigħat ħareġ ukoll kif il-Prim Ministru irċieva diversi regali esklusivi bħal arloġġi limited edition u mbejjed fini b'valur ta' eluf ta' euro mingħand Jorgen Fenech. Jorgen Fenech kien wieħed mill-mistednin distinti għal festin feluq snin Joseph Muscat fi frar li għadda fil-Palazz tal-Girgenti. 24 sija qabel sar magħruf li pulizija tat permess speċjali lil Keith Schembri, l-ex Chief of Staff ta' Muscat, biex isifer flimkien mal-familja tiegħu. Skont xhieda fil-qorti Keith Schembri għadu investigat brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia kif ukoll fuq allegat intħil fl-investigazzjoni. Ma natat l-ebda spjegazzjoni għal din l-aħħar mawra ta' Muscat u mistoqsijiet lill-uffiċċju tal-Prim Ministru baqgħu mhux imwieġba. Fuq Twitter il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ġabar dak kollu li ħareġ f'dawn l-aħħar sigħat. Imbejjed fini, arloġġi esklusivi u vjaġġi festivi lejn Dubai u l-Gvern Malti siket, il-Prim Ministru li jmiss kompliċi fis-silenzju.